25 persuna ġew ikkonfermati minn bord mediku indipendenti li qed isofru forma ta' diżabilità wara li ħadu l-mediċina ta' thalidomide. Il-pillola ta' thalidomide kienet tingħata lil nisa tqal li kienu jbatu b'ħafna dardir u għall-ażma u kienet prodotta minn mijiet ta' kumpaniji. Din il-pillola kienet iddaħlet f'Malta f'Marzu tal-1958 u baqgħet tingħata f'pajjiżna sal-1968 anki wara li l-użu tagħha madwar id-dinja kien ipprojbit fl-1961. Jekk mogħtija fl-ewwel 3 xhur ta' tqala, il-mediċina se tħalli d-difformitajiet fit-tarbija, filwaqt li jekk il-mara natatilha qabel ma weldet it-tarbija se tiġi affettwata mentalment. Fil-fatt, it-thalidomide ħasdet il-ħajja ta' diversi persuni minn madwar id-dinja, filwaqt li kaġunati difetti fit-twelid fejn ħafna mid-drabi it-trabi kienu jitwildu bidrieħ osra. U dimdan kollu f'Lulju li għadda il-Gvern Malti ħabbar kumpens ta' 3 miljun euro lil vittmi f'pajjiżna tat-thalidomide. Il-kumpens se jingħata lil vittmi ħajjin li sofrew diżabilità permanenti kawża ta' din il-mediċina. Huwa bbażat fuq formula maqbula mill-kabinett li tieħu in konsiderazzjoni fost l-oħrajn il-persentaġġ ta' diżabilità u l-età tal-persuna. Wara sejħa pubblika l kull min potenzjalment seta' sofra xi diżabilità kawża ta' teħid ta' din il-mediċina, 38 persuna viċinaw lill-Ministeru għall-Inklużjoni. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli spjegat li dawn il-persuni resqu quddiem bord mediku indipendenti biex ikunu jistgħu jaċċessaw ir-rekords mediċi rispettivi filwaqt li jsiru l-pre-assessments u eventwalment l-eżamijiet mediċi. 38 persuna illi wieġbu għas-sejħa tal-Gvern meta aħna ridna nkunu nafu biex naraw kemm hawn persuni li potenzjalment huma vittmi ta' din il-pinnola li ttieħdet aktar minn 60 sena ilu. Mill-eżerċizzju li sar, mill-analiżi medika li saret jirriżulta il-65% ta' dawk illi resqu l-qudiem il-Gvern jirriżulta verament li huma vittmi ta' thalidomide. Il-Ministru saħqet li fil-waqt li f'pajjiżi oħrajn il-vittmi tat-thalidomide kienu nataw kumpens, il-vittmi Maltin baqgħu jittamaw. Lanqas biss kienet saret apoloġija magħhom u maqrabathom la mill-Gvern li permetta l-importazzjoni tal-prodott u lanqas mill-kumpanija Ġermaniża li kienet timmanifatturah. Gvern apparti l-apoloġija li għamilna fil-Parlament fisem gvernijiet preċedenti nħossu li trid issir ġustizzja ma' dawn il-vittmi li wħud minnhom għadhom ħajjin.